it-tliet pilastri għal-bidla mela aħna ddeċidejna x'se nagħmlu mentalment, issa x'se nagħmlu b'mod prattiku biex aħna nibdew ninbidlu. L-ewwel pilastru naturalment huwa l-ikel. U kif semmejna kemm il-darba mhijiex kwistjoni ta' jiena illi mit-tnejn filgħodu sal-ħadd filgħaxija dejjem nimxi mal-istess pjan, imma illi għal bej wieħed u ieħor kull 10 darbiet li jiena nikol u nixrob, importanti li 8 minnhom inkun qed nimxi ma' xi pjan illi jkun magħmul minn nutritionist illi qed ipprepara li bl-eżatt jiena idealment x'nikol għall-ambizzjoni tiegħi. Dika number 1, l-ewwel pilastru. Pilastru ieħor huma l-famużi weights. U jekk inti femminili nistħajlek tgħid li mela jiena nixtieq niġi qisni raġel, mela jiena beħsib nintella l-muscles, il-weights mhumiex biss għall-irġiel huma importantissimi għan-nisa wkoll jekk mhux aktar. Għaliex? Għax speċjalment anke meta nikbru, ċertu effetti kemm ta' menopawża, kemm ta' qabel il-menopawża, ħajibdew jinbidlu ċertu hormones ġisimna illi huwa provat illi bl-eżerċizzju illi anke jinkludi il-weights ħajna biex insaħħu il-muskoli, l-għadam, il-ġogi u s-sistema tagħna ġisimna ta' kif jaħdem u ta' kif jidher. Mela l-weights huma importanti wkoll. Importanti ħafna wkoll naturalment għad-dera, jiġifieri anke aktar ma nikbru nibdew nitpaħħu. Nibdew forsi anke narawna li maħniex daqshekk iffurmati. Dawk il-weights ħajjejnuna biex innaqsu dak it-paħħbih. Wieħed mill-ikbar vantaġġi tal-weights huwa li bħal żurżieqa meta aħna ħanżidu t-toning awtomatikament ħannaqsu x-xaħam għax daw jaħdmu kontra xulxejn. Fil-fatt, nixtieqek illi anke taħseb ftit. Ġieli rajt figura ta' sprinter u figura ta' persuna li tagħmel maratoni. Min jagħmel il-maraton normalment huwa ħafna iktar insejħulu skinny. Waqt li persuna li jagħmel jew tagħmel l-sprints hija aktar immuskulata. Għaliex? Għax waqt li l-sprinter qed jagħmel exercise aktar intensiv fi qsar ħin, il-marathon runner qiegħda tagħmel jew qiegħed jagħmel l-eżerċizzju għat-tul tal-ħin u għad-distanza. Għaldaqstant hija kwistjoni wkoll ta' fejn inti tixtieq tieħu id-dera tiegħek. Jekk tixtieq aktar dik l-skinny look, allura ħanajdlek li inti tista' anke ttawwal il-ħin u anke tagħmel eżerċizzju inqas forsi intensiv. Waqt lek bħal ħafna minnha ma tantx għandek ħin. U allura tgħid li f'dik in-nofsija tagħmel l-almu tiegħek kien għandek parir tagħmel nofsija intensiva illi żżidlek it-toning tiegħek, tnaqqaslek anke dak ix-xaħam, ittik figura sabiħa, ittejjiblek saħtek ukoll waqt illi anke tiġi bżonn illi tiekol mhux ftit, tiekol biżżejjed ikel biex anke jkollok dik il-forma sabiħa għat-tul ta' żmien.